Nselmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa ser nitkellmu fuq xi programmi li qed nippjanaw li noħorġu bejn il-15 u l-21 ta' Settembru li ġej. Nhar il-Ħadd 17 ta' Settembru ser ikollna żewġ programmi mis-sensiela Migzone. L-ewwel wieħed ser joħroġ għall-ħabta tal-erba' ftit mumenti wara tmiem tal-Grand Prix ta' Singapore tal-Formula Wieħed li tiegħu l-editur Antonello Abera ser ikun qiegħed jgħaddi l-kummenti fuq dak kollu li ser ikunu rajna ġewwa t-toroq ta' Marina Bay. Flimkien ma' reazzjoni għal din it-tiġrija, Kopajt Chris ser ikun qiegħed jibgħatilna r-reazzjoni tiegħu għall-logħba ta' bejn Wolverhampton Wanderers u Liverpool FC mill-Premier League Ingliża. Il-ħadd filgħaxija fid-9:15 imbagħad Migzone ser jagħti ħarsa lejn il-logħbiet il-kbar tas-Serje A li ser ikunu ntlabu fil-ġurnata ta' qabel. Il-programm jiftħu Mark Xkembri bir-reazzjoni rrekordjata għall-logħba Juventus vs Lazio. Warah l-editur Antonello Abela u Wayne Micallef jingħaqdu magħna f'xandira diretta fejn magħtula ser ikunu qed jirreaġixxu għad-derbi tant mistennija u bħerqa Inter u Milan. It-tnejn 18 ta' Settembru fit-8:30 imbagħad ikollna l-aħħar programm mis-sensiela Migzone li ser jitratta l-kampjonati domestiċi. Il-protagonisti ta' dan il-programm ser ikunu Kerġ Kembri bil-konfront bejn Everton u Arsenal, Karl Parnis li ser ikellimna dwar Roma vs Empoli u Jean Fenech li ser jagħti l-kummenti tiegħu għal-logħba Manchester United vs Brighton and Hove Albion. Nofs il-ġimgħa ser jara l-ftuħ tat-tazzi Ewropej għal dan l-istaġun, kif ukoll l-ewwel reazzjonijiet mill-YouTubers tagħna għall-logħbiet rispettivi tagħhom f'dawn il-kompetizzjonijiet. L-erba' 20 ta' Settembru fis-7:30 Wayne Micallef jagħtina xandira rrekordjata ta' reazzjoni tiegħu għall-logħba Milan vs Newcastle li ser tkun intlagħbet fil-ġurnata ta' qabel, filwaqt li fil-11 l-editur Antonello Abela u Kerġ Kembri ser jidħlu jtuna reazzjoni live tal-ewwel impenji li l-Inter u Arsenal ser ikollhom fil-UEFA Champions League kontra ir-Real Sociedad u PSV Eindhoven rispettivament. Il-ħamis 21 ta' Settembru fit-tlieta jitla l-video ta' introduzzjoni marbut mal-Grand Prix tal-Ġappun tal-Formula Wieħed li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa. Dan ser jinkludi dawra mat trakka ta' Suzuka li ser issir in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Finalment, il-ħamis fid-9 ikollna programm ieħor mis-sensiela Migzone fejn matulu l-ewwel ikollna reazzjonijiet f'xandira diretta ta' Kopajt Chris għall-logħba Lask Linz vs Liverpool FC u Karl Parnis għall-konfront Sheriff Tiraspol vs Roma ftit mumenti wara tmiem dawn iż-żewġ konfronti mill-UEFA Europa League. Jean Fenech imbagħad jagħlaq bir-reazzjoni għall-logħba Bayern Munich vs Manchester United mill-UEFA Champions League li tkun intlagħbet il-ġurnata ta' qabel. Infakkarkom biex titlu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq il-YouTube, il-Kamra Sportiva, fejn hemmhekk ser issibu l-videos kollha li joħorġu minn ħin għal ieħor fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa għal programm ieħor ta' din is-sensiela jiena Lorjana Brinkat ma fadalli xejn xi nżid ħlief nirringrazzjakom talli segwejtu dan il-programm u nsellmilkom.